Jina smajt il-diskors tal-President il-ġdid, Dr. Miriam Spiteri de Bono. Insellim tal l flow il-diskors taħħa, insistit li atfada li sir ħafna xol fil-kawza ta' Daphne Karwana Galizja, sabiex jiġu implementati rakkomendazzjoni tal-inkjesta publika. Kinem min għal good soundbite tipo bejn il-klemu l-fatti jem baħarx tikkum batti, dan minnu tas tasso u ż-żmien għat jatina l parir Imma, fl-opinjoni tijaj, uwa ta' valur gbir għal pajizna li l-kap tal-istat tejt klim pal-dan. Għalija, uwa ta' valur gbir fl isfont tal-istoria reċenti tana li l-prezident ta' pajiz demokratiku tejt b-mod kategoriku li l-assassinju ta' ġurnalista Daphne Karwana Galizja uwa ferita miftuħa fl-istoria ta' pajizna. Aħna din ilna najduha, imma forsi s min minnijajt li aħna fissati li għovju li l-familja ta' dafni Karwana Galizia se imma li l president ta' pajjiż ta' jtek u għata so imprezzabli għalfej. Għalix il-vuċi ta' president ta' ftasa l-iktar minn tana u forsi, forsi, Ta'f tiftaħ l-imħuħ ta' minna għamil da' un laħar sit-snin u nofs, si' b'skużi għalfejn il-qtil ta' ġurnalista mandux jokkupa da' seks-spazju fil-diskors publiku ta' pajizna. Il-President ma' waqfitxaw. Komplet billi tindritza l-importanza ta' dritta protesta pacifika għalet li l-protesta hija parti minn de demokrazija b'saħħitha, mod bażiku u essenzjali kif il-poplu jsemmi leħnu u sovranità tiegħu. Għandi ngħid li naqbel. n nota kif dawn l-aħħar xhur qed iktar u iktar protesti hawn Malta. Nħogosna għos narom mux għax nħob il-protesti, imma għax ifisser li bil-mot il-mot il, il soċieta ċivili f'dan il-pajis et um fuq għaja u, u fl-laħar indunat li għanda vuċi u vuċi b'saħħitha. F'dan l-laħar minxur rajna, per eżempju, li l-familja ta' ġan Sofija jiprotestaw u bijom għadu poplu sħiħ għal-warajom biex il-gvern kellu jirġajmur l-ura kellu jibiddel femtu u kellu jordna nkjesta publika. Right now, ta taxis jiprotestaw kontra l-kondizjonijiet ta' xol. Rajna right l-bdiwa li jiprotestaw dwar liġijiet mill-Europa li se jiffetwa l-operat. Rajna right lil l-mostin fl-imkien ma l-NGOs jiprotegġu s-sġar fil-pjazza u ġelu bidla fil-pjanijiet. Et naraw il-komunità ġo għal-belt protesta kontra l-takeovers tal-postijiet publiċi minn l-mwejje tal-ristoranti u l-bars. L-istess il melliħa Naraw li l-Arnold Kassola bil paġna tijaw fuq Facebook bil-Before u After Arnold Mons li literalment wahdu et iġell li l-gvern jitxakla fuq proġetti li il-om jizdingaw jom il-om imwahlin għal-snin. Id-drittu l-ezistenza tal-protesta pacifika u simbolu ta' demokrazija bħajja, demokrazija ħajja u psaxhita. Imma u għaprofa u koll li nis et jġbaw bl status quo ta' pajizna u iktar minnek et jġbaw mill-latitudini tal-gvern. Għax li kiku l-gvern kienet jamel xollu kif suppost, konna nipqaw komdi fuq s-sofan, mux nħorġu niprotesta u xek. F'demokrazija ċivilizzata, l-gvern mhux biss għandu jittollera il protesti imma rrit jati kasom u rrit jindirizza l ofol ta' xiexetinat. U rruol ta' gvern li jgħaddi dmiru fl-interess tal-publiku u mhux fl-interess tal-ftit. Meta jkollok in nis fit-toro jiprotestaw, speċjalment nis li mhux is-soltu li tarom, dawn id-din jgħidulek xi ħaġa. X'imkien sejjer Il-gvern jittella minnis u jitniżel minnis u għat li għu minnu li il-gvern għandu maġoranza b dawn il-protesti u ma' indikazzjoni li il fiduċja jett t-mermer u kol. U Il-fat li jilna sit-snin u nofs nil kull xar niprotesta u kontra l qtil ta' dafni u għaprova tal-fat li Iva kif għalet il-president il-feruta għada miftuħa għal fejdan Ġew arrestati diversi personi in konnessjoni mal tilta ta' Daphne Karwana Galizja, suppost nkunu ferħanin, le? Le, Għaliex huwa ovju li jem ħafna ektar li għandu jisir. Il-ġimgħa l-oħra Jorgen Fenek tilef il kawza tiegħu biex ineħħi l superintendent Kitarno mill-investigazzjoni tiegħu dwar il til ta' Daphne Karwana Galizja. Tafx ħarġet minn dik is-sentenza? Ċanfira enormi fej l-orti ma setax tifem kif kieċ kembri għadu jiġri ma saqajn. Kieċ kembri sema 519 il-darba f'dik sentenza. Il-orti deskrivit il-konflitt ta' interes ta' kiċ kembri pala situazzjoni tal-biki, Dan għaliex dan kollu li kienet jiġi relatat b'mod uffiċjali u konfidenziali waqt il-briefings fl PM, kienet kienet jow jew jiġi likjat bl-aktar mod vilja kuzlejali sal-punt li l-aħħar The Giorgio Vince Muscat kienu jafu minn qabel li kienu ser jiġu arrestati fil-Potato Shhed il-Marsa. Il-prezz tal-korruzzjoni. I wassa li tibat lil lil armati, nasa, li l-polizzija li l-membri tal-Forza Armati ġowa Nassa fejn nis akkużati li poġġew bomba fil-karozza ta' ġurnalista u splodowa metri il-bot minn dara ikunu jafu u għet jistennu li l-polizzija jiġu jġbruħom. Proseta, dak rispet għal min jiriskja ħajtu għal pajis. Dik is sentenza tal-primawla tal-orti konstituzzjonali fija 155 paġna u fjom xtaqraw. Għalix, wara sitt snin, tibda t-insaftit. Intkom tiftakru li l eks kummissarju Lawrence Kutajjar kien mar jitkellem ma' edwin il-ġoja il-parrinu ta' Melvin Toma li kien il-middleman u għadu jisimaw il-recordings fl kien għabel il-polizija kienu deċidaw dwar il-proklama ta' Toma għax kienu ħbib, hej. Immaġina tkun pulizija fil-korp ta' Malta u jkollok persuna pala Lawrence Kutajjar jidderiġi l-affarijiet u jipperikola l-investigazzjoni b'dan il-mod. U xġaralu, irtira, viva, imbat, sar konsulent tal ġivna Wara neħolu l-kontrat, ok, u bat, xej, Il-konklużjoni loġika tal-orti kienet li kienem bizzejet provid war minn kien responsabli għal-liks biex jitres u akkużati b'dawn ir rejati Il-orti għal min ma fem xettaj tal-kieċ kembri u għal lawrence Kutajer. Dil-ġimma Daphne Foundation ħarġu arrija fejn appellaw l-pulizija biex jifitxu minnu fif l-kieċ kembri għal-wol fl-izvelar ta' State Secrets għax il-preskrizjoni kienet set-tiskadi dal-waqt. Dan ifisser li ma jibqax possibbli li xkembri jiġi akkużat, jiġi time board. Jekk in-nies ħajkollhom fiduċja fil-korp tal-pulizija, hemm bżonn li l-korp kun jista' jagħmel xogħlu mingħajr biża. Fis-sentenza tagħha l orti semmit l-obbligu tal-Istat li jagħmel investigazzjoni effettiva li twassal biex il-fatti rilevanti tal-każ jiġu stabbiliti u jiġu u identifikati u kastigati dawk responsabli. A prompt response by the authorities is essential in maintaining public confidence in their adherence to the rule of law and in preventing any appearance of collusion in or tolerance of unlawful acts. Finnu as diki għal konklużjoni ċara u tonda, diki ċkembri għadu persona protetta, li minkeja li madux il-Chief of Staff tal-Prim Ministru għadu et jġbet il-ħabel ta' Kun min irrit d-deċizjonijiet. Kundanna danna iktar b din il-sentenza mux senaraw. Allura, xiet nistennu it-tra ta' autorizzazzjoni min għant għembristess? Il-sentenza konkludiet li kitarno no kien għamel kellu lajnuna u sapport ta' task force imħejija im apposta. Iżda l-qorti arfet li kienem problemi istituzzjonali li tiddajpu l-proċess tal-ġustizja. Per eżempju, l-qorti kritikat intħil eċessif mil-politikanti fil-rigward tal-otja ta' proklama. Spiegat kif missom ikunu embis nis tekniċi jiddeċidu dawn l U għanda raġun, tinija problema li naraw ta' spiss, għanna kultura marida fej kulħat idur fuq il ministrum tritt issib sibxol ċempel staff jew il-ministeru. Trit licenzja tal-karotza u ma tafx il-suq ċempel il-ministru u jirranġalek. Trit hu beneficji soċjali għajt li għandek simptomi li mu kompatibil with life, tibżax xaħat jifirmalek, ċas kemtajt li membri parlamentarju u jaqdik ta' l-esti namlu kollox għal-vot u jekk mux għal-vot għal-flus. Kem li fil-ħus nisimaw stejjerek? Et naraw sentenza wara sentenza ta' dawn il-qrati fej għet l-istat mux għet kif suppost. Jow għet jonqos fil doveriti tijaw, jow għet jikser id-drittijiet ta' Rridu nirrealizzaw li l-prezz ta' reba finalment għet ta' fuq ċittadini mal-tin. Min taħseb li ħajbati l-iktar bil-frodi ta' Vitals, dawk l-erba mit miljoni li suppost marru fil-investiment fil sptarijiet ta' għana taħseb li ħajbati. Tlet ġemati l sentenza dwar il-National Bank. Ser ta' proprieta privata, bank privat, mill-istat, li damet għal iktar min erbajn sena biex tiġi rizolta. U għatiri tisir l-appell minnu ta'. s sfaċċat li ġinjorat għal daqstan zmin, min, min taħseb li ħaj ħallas il-mit miljon euro fuqon fil-kumpens li ġi akkordat mill-orti. L-istess jistajinat għal-mijiet ta' sentenzi li għet jisibu ksur ta' dritt, drittijiet fundamentali. Ma' netta' qatt u għet nizol u finniċe fa' Il-korruzzjoni għanda pretz u l-għola pretz għal-situ l-ġurnalista Daphne Karwana Galizja: Om, um, mara, oħt ħabiba, mara maħbuba. Għal-ċi kullħat rritjaq li raħi għanna responsabilta li ma nipqawx naċċettaw dan l-atteġiment tal-gverni su xejmu xej. Dan u xe xe. għal-prezz tal-korruzzjoni. Bil-mot il-mot il-valuri morali ta' soċjeta jid-dizintegraw. Nis l-esti xaxmu, nis l-esti ħarsu naħa l-ohra, kullħat rasu l li li u min jitkellem misir jow traditur ta' poplu jow jidġimajer miġnu. Le, għalija, dawn il-protesti u ma sinjal li fadal kuxienza soċjali f'pajjiżna. U ma sinjal li għat fadal nis li għafu jarfu t-tajjeb mil-ħazin. Li u ma l-esti għamlu xaħġa dwarra. There is no person as weak as he who forgets his own power. Ina għal dak li tħossu għasowa u taslu zgur. Grazie.